Merħba ġewwa l-Esplora, jiena David, jiena hawnhekk naħdem bħala Science Communicator u llum għandna esperiment żgħir li intom issa x'tistgħu tippruvaw id-dar. Kull m'għandkom bżonn huma ftit affarijiet bħal tray, ħames tazzi, kuluri tal-ikel, marfa, il-bikarbonat tas-sodu u il-ħal. Mela, ħanibdew l-esperiment. Ħanagħmlu il-ħames tazzi ħdej xuxin. Linja sħiħa. Imbagħad ħanitfgħu bejn marfa jew tnej ta' bikarbonat tas-sodu f'kull tazza. Xi ħaġa hekk. U miegħu ħanitfgħu il-kuluri tal-ikel. Issa kuluri tal-ikel tistgħu tagħżlu liema kuluri tridu. Jien għandi il-blu, l-aħmar u l-isfar. U tistgħu kif għedtilkom tużaw kuluri li tridu. Kunu essaċ kreativi. Imbagħad li ħanagħmlu ħanżidu il-ħal fuqhom. Issa il-ħal aħna nafu li huwa aċedus. Dan il-powder li aħna nistgħu nużaw biex nagħmlu l-kejkijiet, il-bikarbonat tas-sodu, huwa alkali ġifi daw jiġġieldu ma' xulxin huma posti ta' xulxin u x'in ħanżiduhom flimkien ħajamlu ħafna u ħafna bżieża żgħar ngħidulhom tal-carbon dioxide, l-istess gas li aħna narmu l-barra. Mela wieħed, tnej, tlieta. U hemmhekk rajna r-reazzjoni bejn il-bikarbonat tas-sodu u l-ħall. Grazzi ħafna tal-segwejtuna u nintqgħu darbohra.